Malta teħtieġ lajnuna fejn tidħol il-problema tal-immigrazzjoni, realtà li ġiet diskussa bejn il-Prim Ministru Robert Abela u r-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea Josep Borrell waqt laqgħa f'Kastilja. Abela tkellem fuq il-każ ta' 52 immigrant li bħalissa jinsabu bejn sema u ilma u li qed jistennew post biex ikunu salvati. U tkellem ukoll dwar kif iċ-ċentri tal-immigranti huma kollha mimlija u diversi immigranti qed ikollhom anke jorqdu barra. Fl-aħħar xahar pajjiżna nefaq 1.7 miljun euro sabiex żamm 425 immigrant fuq 4 bastimenti. L-ispejjeż kienu jinkludu l-kirja tal-vapuri tal-Captain Morgan u Supreme Travel, provvisti u servizzi marbuta mal-operazzjoni, ikel u xorb, prodotti sanitarji, ħwejjeġ, servizzi ta' sigurtà fuq il-bastimenti u proċeduri ta' diżimbarkazzjoni. 141 immigrant mill-425 għadhom qed jinżammu f'pajjiżna, bil-gvern għadu ma sab l-ebda soluzzjoni. Matul l-2019 f'pajjiżna ddaħlu 43 dgħajsa bi 3400 immigrant fuqhom. Dan fil-waqt li fl-ewwel 3 xhur tal-2020 l-ammont ta' migranti li ddaħlu f'pajjiżna kien diġà laħaq terz tan-numru ta' immigranti kollha li waslu Malta is-sena li għaddiet.